Amen. Nilqawkom eżis aħwa ta' Facebook u YouTube. Grazzi tal-li tiltaqgħu magħna l-lejla ġewwa l-komunità. Ħankomplu fuq il-lezzjoni li bdejt madwar xahar u nofs ilu. Is-sena l-oħra bdejt il-lezzjoni. Ħankomplu għallum. Grazzi mulej. Kulħadd jaqbad il-Bibja fidejk u jgħid warajja minn qalbek. Jaqbad il-Bibja fidejk u għid dil-kelma warajja. Missi Qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Jina les nirċivi l-kelma qaddisa tijak. U għatu għattiktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Kellimni mulej u għatini r-revelazzjoni tal-kelma qaddisa tijak u grazzi mulej li bil-qawwa tal-ispiritu tijak jaħdem fija. Inti tkompli tallimni, iġġeddid li femti u titrasformani. Għal-glorja tijak Ġesu. Amen. Poġġu bil-qeda u morru fi ktib tal-Lut kapitlu 4 malajr. Din hija l-10 lezzjoni fuq spiritu, ruħ u ġisem. L-10 lezzjoni fuq spiritu, però illum ħankompli issa fuq it-tieni lezzjoni rigward ir-ruħ. Għal dawk li intom għadkom qatt ma smajtu xejn minn dan it-talim, inħeġġixkom aħwa għaw preżenti u dawk kollha intom fuq Facebook u YouTube, inħeġġixkom jew nkalla televiżjoni wkoll morru waraw il-lezzjonijiet. Dan huwa talim l-aktar kruċjali għat-talim bibliku. Infatti jiena personali nista' ngħidilkom meta bdejt nitgħallem id-differenza li għandna aħna spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġisem, ħafna mill-iskrittura aktar infetħet għalija, aktar bdejt nifhimha. Qed tifhem x'inti xi tibda tgħid imma hawnhekk kif għalek u mbagħad hawnhekk qed jgħid hekk. Mbagħad iktar tifhem għax hawnhekk qed jirreferi għall-ispirtu u hawnhekk qed jirreferi għar-ruħ. Jew hawnhekk qed jirreferi għall-ġisem. Tifhem intom tinsix li aħna 3 in 1 in a sense. Għax jiena spiritu, kulħadd jgħid jien spiritu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem, inti m'intix ġisem, ġisem huwa biss fejn int tgħix. Il-ġisem tiegħek huwa trapp u xi darba dak il-ġisem ħadd tħallih warajk. Amen? Grazzi Ġesu. Ir-ruħ tiegħek dak li tibqa' miegħek għall-eternità, imma dak huwa biss l-ispiritu tiegħek, speċjalment dak li huwa mweled mill-ġdid, huwa dak li huwa fix-xbija ta' Alla. Amen. Morru malajr fil-ktib ta' Luqa, Lut, Hebrews, chapter 4, verse 12, verse 12. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija, taqta' aktar minn xabla żewġ xfar. Mela l-kelma ta' Alla, għalhekk meta l-kelma ta' Alla tiġi mirrilisjata, tolqtok. Taqtak. Sallum il-ġurnata, xaħat bat li messaġġ mim li mħabba u għalli jor effe li inti tipritka fuq tal-born again. Maħħaċ għalija? Le, this is common. Le, dak huwa mild di oħrajn. Tafem? Maħħaċ għalija? Għattila, dak li inti għattejt l-effe, mux li da tejdu, il-ġesu. Dak klimu, mux klimi. Mid-dera wara bdiet taħseb. Għax batit li sorry u thank you. Inti toħodix mal-postman. Il-postman kull ma huwa biss messaġġi. Mnut li toħodha mal-postman. Qed tifhem? Halleluja. Jiena kull ma jiena postman. Amen. U intom pustira wkoll. Infatti jekk xi ħadd jgħidlek int fejn taħdem jgħidlu mal-posta. Postierien. Amen. Infatti kien hemm żmien meta kont postier vera, kont postier Bormla. Alleluja, mbagħad mort il-Belt u mbagħad mort l-Amerika. Mhux postman, l-Amerika mort imma. Mela ħammorru, ħankomplu. Vers 12, il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn xabla żewġ tixfar hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ. U l-ispirtu u l-ġog x'tagħmel il-kelma? Tifret u tinfet. Tifret ħafna affarijiet il-kelma ta'. Imma hawnhekk x'tifret. Din hija importanti din l-iskrittura taf għaliex? Għax hija biss il-kelma, il-Bibja, ġifieri l-iskrittura,
li tgħinni nifhem id-differenza bejn l-ispirtu u bejn ir-ruħ. Għax għad-dinja ma jafux x'inhi d-differenza. Id-dinja ma tafx x'inhi d-differenza bejn ir-ruħ u bejn l-ispirtu. Mhux istess ħaġa, daqqa jgħid spirtu, daqqa jgħid ruħ, le mhix istess ħaġa. Fil-Grieg għandhom tliet ismijiet differenti. L-ispirtu hija l-kelma numa, ħafna minnkom tafuhom biex infakkarkom għal dawk li huma ġodda. L-ispirtu hija numa. Ir-ruħ hija suke li minna nieħdu l-kelma psikoloġija u l-psikoloġija x'inhi? L-istudju tal-behavior tal-bniedem. Meta inti tmur għand psikologu jew psikologa x'jgħinek fl-aġir tiegħek. Mhux ħajġejlek titwilet minn ġdid, jgħinek kif taġixxi aħjar fir-relazzjoni, pereżempju. Dik hija l-psikoloġija, tgħinek tiddilja mal-karattru tiegħek, mal-aġir tiegħek, mal-ways kif inti maġun. Imbagħad għandek il-ġisem, il-kelma sumo fil-Grieg. Allura huma tliet affarijiet distinti. Issa li jiena nifhem id-distintwalità ta' bejniethom hija bil-kelma. Għax jekk jiena ngħidlek pereżempju, int ħanżir, għal ma parti minnek int ħanżir? Għal-ġisem. Jekk jiena ngħidlek int ajjur, li ma parti minnek int ajjur? L-attitudni. U jekk jiena ngħidlek pereżempju int qaddis, li ma parti minnek? U believe it or not, tista' tkun dawk it-tlieta f'persuna waħda. Basta tolli idea dik. Sena ftit. Qabli ġenwinament tħobb il-mulej. Imma tbaqala ħafna, għandha ħafna refurbishment x'tagħmel. Qed tifhmu? Infatti xi ħaġa interessanti fil-ktieb tas-Salmi xtajlek the Lord restores my soul. Have you ever noticed that he does not restore your spirit? Because he doesn't restore your spirit, he gives you a brand new one. Għattifmu? Halleluja. Issa, għal dawk li intom ġodda għat ma smajdu dat-talim, please morru fuq il-YouTube. Hemm 10 din era xar waħda, hemm 9 oħra qabilhom daw. U jisimgħuhom sewa x'tgħinek ħafna kif tifhem l-Iskrittura. Meta Pawlu jgħidlek jien irrażżan il-ġismi, xi tfisser jien irrażżan? U min jien irrażżan il kif? Mela jien l-ispirtu inrażżan il-ġisem. Qed tifhem? Jien l-ispirtu li suppost nirrulja, niddomina, l-ispirtu jien għandi kontroll fuq x'nagħmel b'dan il-ġisem. Qed tifhmu? Il-bniedem li kapaċi, dan huwa messaġġ għal minhom wielet minn ġdid biss, Dan huwa messaġġ mhux għad-dinja, dan huwa messaġġ għall-Knisja. Mela, il-bniedem li kapaċi pereżempju jekk jiena pereżempju bħalissa, jiena ġismi bħalissa tinrażnu, suppost ħafna minnkom ukoll. Għax pereżempju jekk minflok ma nistax nik nara pasta Nikola bħalissa, għax qed insum minna tinrażżan il-ġismi mill-ħelu. Qed tifhmu? Jew qed irrażżan il-ġismi minflok immur nikol biċċa steak id-dar, immur nikol soppa. Qed tifhem? Qed irrażżan ma mhux nikol biċċa laħam jew tiġiġa jew ħuta. Sewa qed irrażżan il-ġismi u meta jkun 21 ġurnata jew xi tul ta' żmien, ġismek jibda jwerzaq. Qed tifhem? Jibda irrid il-laħam. U dak u hemmhekk ġismek inti qed trażżan il-ġisem, il-flesh bil-Ingliż, jew inkella is-sumo bil-Grik. Okay? Imma inti tagħmlu dan għax l-ispirtu tiegħek bħala persuna mwilda mill-ġdid jiddomina lir-ruħ u lill-ġisem. Issa, pereżempju, għalhekk inti bħala Kristjan Alla tak il-qawwa fl-ispirtu tiegħek meta twilet mill-ġdid biex inti is-sigarett tiddominaħ, mhux is-sigarett biċċa ħaxixa jiddomina lilek. Jew xi dnub ieħor, tgħid li mela dnub issa tpejjeb, tista' timmaġina Ġesu jpejjeb int? Meta inti għandek dubju jew tgħid da dnub jew le, ma jħobbnix, Alla jħobbok, ma jfissirx jħobbli x'qed tagħmel. U biex inti tkun tafek dak li tagħmel u x'joġob l-Alla jew le, dejjem son f'moħħok dil-mistoqsija. Nista' nimmaġina li Ġesu jagħmlu dan.
Mela jekk ma tistax immaġinaħ, tagħmlux għax inti tittimita lil min. Ġesu. As simple as that. Tifhem, issa naf li aħna peress ġieli nħobb ngħidha di nfakkarkom speċjalment naf li hawn il-ġodda llejla, imma aħna fl-ispirtu wasalna. Ma nistgħux kun hemm improvement fuq l-ispirtu. Fir-ruħ għad hemm proċess. Se għaddej proċess ta' maturità, restawrazzjoni, maturità, nimmaturaw, nikbru, nimmaturaw. Sawa u l-ruħ irid jiġbaħ l-ispirtu. Ir-ruħ huwa il-jien. Il-jien meta ngħidu li ego, the ego me. U l-ispirtu is the spirit me mamul fi ġbija ta' Kristu. Allura hemmhekk għandek daqsxejn ta' battalja. U l-ġisem ovvjament fejn tgħix u fejn inti mingħajr ġisem fuq din l-art ma tistax topera. Għalhekk aħna jgħidulna terrestjali għax aħna marbuta with terra mal-art, tal-art. Marbuta mal-art. Jekk inti titlaq minn din l-art ma tibqax terrestrial, tiġi celestial. Celestial, tiġi celestial. Sewwa, issa aħna għandna żewġ naturi. Għandna natura terrestriali imma bi spirtu celestiali. Bi spirtu tas-sema. Mela, fil-ktieb tal-Lut 4 rajna li hija l-kelma Alla li tgħinni niddixxerni d-differenza bejn l-ispirtu u berruħ għax il-kelma tifridhom. Il-psikologu, ma jafux, mhux xogħlu li jifrat l-ispirtu u r-ruħ. Il-psikjatra mhux xogħlu jifrat l-ispirtu u r-ruħ. Ma jafux, mhux dik il-lingwa tal-psikologu, jekk il-psikologu jew il-psikologa ma tinsertax Kristjana u taf din il-kelma. Amen? Halleluja. Mela, u hi il-kelma Alla tinfezza tifred minn xuxin ir-ruħ u l-ispirtu. Il-ġogi l-modullum. Il-ġogi l-modullum. Kemm għamkom ġili mex mixtu xi biċċadma. Kemm tħobbuh tikluh il-modullum? Ikun hemm pereżempju xi kultant hemm tal-KFC, ġieli tieħdu KFC jew tiklu xi tiġiġa, xi bitta ġiġa. U l-għadma hekk tal-brodu hekk dik il-modu taf kemm tinżel tajjeb dik bħalissa u ma tistax tikluha bħalissa baqalkom. Sewwa, min mhux il-qarquċa ma nħobbix jiena. Imma taħt il-qarquċa jkun hemm dak il-modulum vera jkun tajjeb. Vera jnaqa tajjeb fil-brodu hekk u tissakja. Spera ħadd ma jġbidni dik il-biċċa bissu jagħmluha fuq l-internet. Insomma, mela hemm differenza, jiena ma nikolx l-għadma mal-modullun iva. Jiġifieri hemm distinzjoni bejn il-modullun u bejn l-għadma. Għalkemm huma flimkien ma distinti u għalkemm l-ispirtu u r-ruħ huma flimkien imma distinti. Qed tifhmu? Alleluja. Issa morru fi ktieb tal-ewwel Tessalonkin din hija tiġà dejnihom ta' imma jekk inti tinnota kull darba ngħadduhom u kull darba noħorġu naqra ġuż iktar minnhom. Morru l-ewwel Tessalonkin. Issa llum ħanaqbad din il-kelma u ħanurikom xi ħaġa li sissa għadna ma highlightjajniex fuqha l-ewwel Tessalonkin kapitlu 5 vers 23. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox. U jżommkom sħaħ, dik il-kelma bil-Malti għamluha underline, iżommkom. Iżommkom, isimgħuha, mhux jagħmilkom. Se naqrawha bl-Ingliżi. U jżommkom sħaħ bla mit-tifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Sama jiġi sidna Ġesu Kristu. Ħanaqraħilkom daqsxejn din bl-Ingliż. New King James, per eżempju. 23. Now may the God of peace himself sanctify you completely. And may your soul, may your whole spirit, soul and body be preserved. Blameless. Be preserved. Jiġi minn żmien preservat. Blameless.
at the coming of the Lord Jesus Christ. Din il-kelma hija importanti għax, per esempio, ħanaraw verżjoni oħra, ħanaraw di NLT, New Living. God will make this happen for he who calls you is faithful. Verse 23. Now may the God of peace make you holy in every way. And may your whole spirit, soul, and body be kept. Be kept. Mux be made, be kept. Blameless until the Lord Jesus Christ comes again. Jiġifieri sew spiritu, sew ruħu, sew ġisem jiġu miżmuma, ippreservati għad-disa mill-punto di vista ta' Ġesu Kristu x'għamel huwa lest. Imma jiena u inti issa rridu nikkooperaw miegħu. X'għamel Ġesu huwa lest, m'hemmx iktar x'nistgħu nżidu. Imma jiena u inti issa rridu nikkooperaw miegħu billi nimxu miegħu ħalli sew fl-ispirtu. Sew fir-ruħ, fl-ispirtu u fir-ruħ u anke fil-ġisem nibqgħu preserved. Kept. Miżmuma. Issa, mill-punto di vista spirtu, it's a done deal. It's a done deal. Mill-punto di vista tar-ruħ, it's an ongoing deal. Mill-punto di vista tal-ġisem rigward fidwa, għad irid isseħħ il-fidwa sħiħa ta' ġisemna. Tiġà sa ċertu punt qed naraw l-ewwel frott ta' dan il-fidwa għaliex għax jekk inti temmen fil-fejqan dak huwa parti mill-fidwa tal-ġisem. Sa nafsin, jekk li kieku Ġesu, kieku Alla ma kellu l-ebda interess għall-ġisem, kieku jgħidlek inti mhux importanti għandek l-ispirtu qaddis, billi timrat billi toqgħod iġġarridnu fil-ġisem l-aqwa li inti tajjeb fil-ispirtu. Imma Alla ħaħseb li tal-huma. Għalhekk hemm il-fejqan u għalhekk fil-patt li ġdid hemm il-fejqan ukoll tal-ġisem. Ftakar Ġesu ġi xandar. L-ispirtu tal-mulej huwa fuq għax huwa dilikni biex nimxandar is-sena tal-favur tal-ġublew. Sewwa, waħda mill-xandar Ġesu huwa l-fejqan. Mhux biss il-ħelsin lill-imjasrin, mhux biss il-dawl lill-omja, u daw l-omja mhux biss fiżikament, imma anke dawl speċjalment dawl spiritwali, imma hemm ukoll il-fejqan il-fidwa tal-ġisem. Imma l-fidwa totali tal-ġisem għad trid tiġi. U dik isseħħ meta ifeġġ Ġesu Kristu, amen, skont Filippin 2, kapitlu 3, vers 19 u 20, once leader Ġesu, aħna niġu trasformati. Infatti fir-rapture, meta jkun hemm il-ħatfa tal-Knisja, ħajkun hemm min ħajjiġi mibdul instantanjament fiżikament. Amen. Halleluja. U ħaniġu meħuda fil-ġisem, bil-ġisem imma mibdul glorjus. Amen. Halleluja. Grazzi molej. U dak il-make-up u dak il-plastic surgery ikun kollu ġi. Halleluja. Grazzi molej. Mela, issa ħammorru fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5, kapitlu 3. Din hija l-iskrittura li spiċċajna biha ġimgħa ilu. L-ewwel Ġwanni kapitlu 3. Vers 1. Araw bliema għożża ħabna l-missier u nistgħu nissejħu meta minn issa iwli Alla. U hekk aħna mhux aħna nkunu, hekk aħna wlied Alla. Imma se niftit dawk li intom ġodda biex intom tifhmu sew, di mhux il-kulħadd qed tgħidha. Mhux kulħadd iwlied Alla. Kulħadd kreazzjoni ta' Alla, imma wlied Alla huma biss li mwilda minn Alla. L-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 12 tgħidlek u lil dawk li laqgħuh u hemmnu f'ismu lilhom tom is-seta li jitwildu mill-ġdid, li jsiru wlied Alla. Dawn twildu mhux mill-ġisem, mhux għax tnejn marru flimkien u għamlu baby, pratikament dak li qed jgħid, imma twildu mill-ispirtu. Amen? U Ġesu x'jgħid, jekk bniedem ma jitwilidx
mill-ġdid ma jistax jara u laqqas jidħol fis-sena tal-Alla. La jista' jara u laqqas jidħol fis-sena tal-Alla. Amen. Mela għalhekk importanti li inti tkun verament imwieled mill-ġdid. Halleluja. U meta titwieled mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek mhux jiġi mfejjaq. Jiġi mibdul. Intom li għamiltu dik it-talba minn qalbek il-lejla, jekk il-lejla verament dik it-talb li intom għamiltu illum. Għamiltu minn qalbek, inti illum ħatmur id-dar persuna totalment mibdula ta'? Jgħidulek dak x'għamel il-pastor. Għax jiena ħaneħel mal-ewwel fija ħajwaħlu żgur. Bħalma għajt li di, għajt li x'għamiltilha l-ommi, għaltilha l-ġemn inti. Iġġennet xi waħda warajja. Mhux għax iġġennet warajja, iġġennet wara Ġesu. Alleluja. Imma n-nies mid-dinja in-nies tad-dinja jaħsbu li naf li jiena womanizer. Ma tantx jiena womanizer. Number one ma naffordihomx. Li joġbuni il-femminili iva, il-figura femminili jiena femminili joġbuni. Halleluja, ningrazzja l-Alla ta' dak. Grazzi mulej. Għax kien ikolli challenge ieħor. Ma dak li kelli niddilja, tiġi kelli biżejjed challenges niddilja magħhom. Imma insomma. Grazzi mulej. Amen. Imma mela. Ġwanni kapitlu 3 l-ewwel Ġwanni 3 vers 1. Araw billi ma għozza u ħabna l-missier nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew, kull ħadd jgħid jiena li Alla. Jiena bint Alla. Ovvjament jiena mhux jiena bintu, jiena ibnu. Jiena għajben Alla. Amen. Fi Kristu Ġesu. Għalhekk id-dinja ma tarafniex. Għalhekk id-dinja ma tarafniex. Għax marfitx lilu. Dil-persuna l-lum li badet li dik li tal-imħabba, għattila mandi xej kontra tijak, għattila naħfillek, nitlob għalik. Għattila madnuħu bil-lebda madnuħu għalija, laqqa xej. Laqqa xej, għax inti il-binidem li jirrabja għalika imħabba xin kristjan, ma jafux li infatti mux għalika jirrabjaw, għal l-Ispirtu ta' Kristu fik. Għax marfiċ lilu, lil-Kristu. Eżis, issa ulit, aħna ulit Alla, imma se nkunu l-qoddim mux irrevelat l-inna. Madankollu nafu li meta jider Ġesu, aħna nkunu bħalu. Aħna nkunu bħalu. Se naftit, mux aħna nsiru bħalu. This is powerful. Meta jider Ġesu, ħanajdu, għara, mela Ġesu bħali. Mux meta jider Ġesu ħanajdu, għamilni bħalek. Għalek tajlek fl-ewwel Ġwanni 4:17, bħal ma hu hekk jiena f'din id-dinja. Jien bħalu. L-Ispirtu tiegħek jekk inti ta' Kristu bħalu. Tiġà bħalu. Amen. Issa hemm dik il-parti ta' ġisem li ħadd tiġi trasformata. Amen. Grazzi mulej. Imma meta aħna narawh, ħanaraw u aħna nkunu bħalu. Amen. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħal ma safi huwa Kristu. Xi tfisser jissaffa? Le, mhux li tmur il-purgatorju. Li ma jeżistix. U laqqas il-limbu. L-lambada forsi, taġob. Volli għadda żmien naqra issa. Kull min jaqismawa kif tissaffa. Kif aħna qed niġu nissaffew. Kif qed nissaffew? Ma nissaffewx lax immorru l-purgatorju. Number one ma jeżistix fi skrittura mkien la bħala kunċett u laqqas bħala kelma fil-purgatorju. Imma u laqqas ma nissaffa, isimgħuni din interessanti. Meta jina kont għadni żgħir u kont għadni iktar ħelu, kien hemm żmien Malta, ma nafx intom tifravru, illum il-ġurnata ma tantx għadhom popolari, number one fi żmien tal-Covid kull mhux ħajamluha. Sewwa, imma kien hemm min jimxi wara l-vari u joqgħod isewwet lilu nnifsu. Dak mhux xejn.
barra minn Malta, speċjalment fis-South America, mhux bil-ħabel ta' jew bil-lasta żarbun joqogħdu jissawtu daw. Sewwa bil-ġlut, bil-għadam, bil-ħġieġ u jqattaw ġisimhom. Taf għaliex da kollu? Għax ġew malma fir-reliġjon falsa pagana tad-demonji li inti tissaffa billi tbati għal nubietek. Għalhekk ħafna Malta għad għandhom il-mentalità, forsi mhux qed isawtu lilhom infushom b'xi ġlut jew b'xi għadam jew b'xi ħġieġ, imma biex isawtu lil infushom. Saħta, Mart, hija qed imbagħti għal nubiet, għallek. Mela dak li bata Ġesu mhux biżejjed. Mela se nafti, jekk inti tbagħti għal nubietek, mela dak li bata Ġesu għalik eżattament għalfejn bagħtih. Qed tifhmu? Din hija reliġjon tad-demonji. Vanġelu li m'għandu x'jaqsam assolutament xejn miegħu la Ġesu Kristu, la Marija Om Sidna u laqqas Ispiritu Santu jew il-Missier tas-sema. Ħadd. Amen. Allura ħafna jaħsbu li jissaffew għax imbagħti bil-mart, jew għax naqla tiġrili xi disgrazzja, sewwa u dik qed tissaffini. La, hija. Le, inti ma tissaffix dawn l-affarijiet. Number 1, fl-ispirtu inti ġa safi. Għalhekk tissejjaħ u lit Alla. Mela f'liema parti tiegħek tissaffi? Il-kelma tissaffi xi tfisser? Qed tiġi you are being sanctified, dik il-kelma. Qed titqaddes jiġifieri. Senna ftit. Ftakru daw li żew skritturi. Efesin 4 vers 24. Poġġu ilbsu l-bnidem ġdid li ġimlet u kreat fi ġbija ta' Alla. Qaddis u ġust. Put on the new man who in the likeness of God has been created righteous and holy. Your spirit is already perfect, righteous and holy. Kolossin 1 minn vers 21 sa 22 li Ġesu tiġà għamilna fl-ispirtu qaddisa u righteous. L-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 11 tgħidlek li issa aħna ġejna mqazza, ġejna ġustifikati permezz tal-isem ta' Ġesu Kristu u l-Ispiritu Santu. That's why we're called saint, because we have been already sanctified. Amen, u ħafna skritturi oħrajn. Amen. Mela, imma saint fl-ispirtu, imma issa jiena u inti hemm il-mixja tal-qdusija, sanctification. Għax inti Alla għamlek saint, ix-xogħol tiegħu lest minn issa f'din id-dinja issa dal-moment, l-ispirtu tiegħek huwa sanctified diġà. Imma r-ruħ tiegħek issa li hija s-suke, li r-ruħ hija l-ħsibijiet tiegħek, l-emozzjonijiet tiegħek, il-ħass dak li ngħidulu l-ħass, dak huwa parti mill-ruħ tiegħek, mis-suke. Il-feelings tiegħek, xirrid jien, x'joġobni jien. Il-jien, dak huwa s-suke, il-jien. Il-jien ġifieri il-jien li twilet bih minn għand ommi u missieri. Mhux il-jien li twilet minn ġdid fis-Kristu. Sewwa, il-jien is-suke għandi affarijiet li jien l-ispirtu ma rridhomx. Imma jien is-suke pereżempju, jekk jiena qabel pereżempju jekk xi ħadd jibgħat li xi SMS pastas, nibgħatlu 2 lura. Mhux ngħidlu God bless you and I'm gonna pray for you. Sewwa hija. Għax dak li il-jien inkun irrid nagħmel, imma issa peress li jrid inħalli il-jien fi Kristu maħluq fuq ġbija tiegħu perfetta qaddisa u ġusta jiddomina li ħajti, mela issa il-jien ir-ruħ irid ibaxxi rasu għal jien l-Ispirtu fi Kristu. Qed tifhmu? Halleluja. U jekk jiena jirnexxieli u nista' u possibbli li l-ispirtu tiegħi jiddomina li ruħi, jiġifieri ħsibijieti, l-emozzjoni tiegħi,
is-subconscious tiegħi, jekk jiena l-Bibja tgħidlek li tista' tagħmlu dan, mbagħad il-ġisem faċilment isegwi. Għax il-ġisem minn l-ispirtu Ruma jagħmel ġej waħdu, xkull ma hija biss vessela. Il-ġisem ma jiddeċidix waħdu, ma jistax jgħidlek jiena isma' ħi, inti waqt li entri qed jiena ħammur sa Paġivil. Sewwa? Għaddi ma jistax jagħmel hekk il-ġisem imur jekk l-ispirtu għadu mhux imwieled m'iniex li żgur ħajdomina il-ġisem. U jekk jiena ngħid Kristjan, pereżempju tgħid li pastor qed issemmi l-Paġivil mela jekk mur il-Paġivil ħażin. Għal darba oħra, mur Paġivil imma mur evanġelizza fuq Ġesu Kristu. Għax jekk ma tevanġeliġġax fuq Ġesu Kristu, huma ħajvanġeliġġawlek fuq l-Antikristu. Wherever you go everywhere to be a light, but do not go everywhere if others are going to influence you instead of them. You them. Qed tifhmu? Għax jista' jkun ta' dannu għalik spiritualment. Amen. Halleluja. Mela issa x'għandna? Kull min jagħmel isma'u vers 4. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi. Għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Issa isimgħu niwa. Fl-iskrittura ħafna minnkom tafu li meta jgħid il-kelma liġi qed jirreferi għal-liġi ta' Mosè, dak li bl-Ingliżi jgħidula the Mosaic Law. Imma da mhux qed jitkellem biss għall-liġi ta' Mosè, qed jitkellem għal-liġi b'mod ġenerali liġi tal-Alla. Qed tifhmu liġi tal-Alla. Halleluja. Pereżempju il-liġi ta' Mosè ma tgħidlix isma' you shall not steal taxes from the government. Ma tgħidlix hekk. Tifhem? Ora tgħidlix you shall not steal, imma dak mhux ser ħija dak għax il-gvern qed iċċarġeni ħafna. Kemm hawn min jiġġustifikati. Sewwa. Allura inti mbagħad il-liġi tal-Alla, il-liġi perfetta tal-Alla, liġi eterna u liġi tal-Ispirtu, li issa daħlet fik permezz tal-Ispirtu Santu, inti ma jħallikx tgħix fid-dnub. Ma jħallikx tgħix u tikser id-dnub tal-liġi tal-Alla. Amen. Ma jfissirx li l-Kristjan ma jistax jidneb, imma hawnhekk fejn għandna sabiċċa bufè li mhux ħanagħmlulkom il-lejla għax inkellaq bħalkom fuq l-istonku. Sewwa? Imma fl-ispirtu jiena inti moħħkom hawn sewwa. Ma niddimbux. Now this is hard to swallow. That's why you need to come back next week. Meta jiena inti nidimbu fir-ruħ u fil-ġisem. U għalhekk tibda l-istragil tal-mixja Kristjana. Qabel meta intom l-Iskrittura tgħidlek f'dan l-istess passaġġ tgħidlek li dawk li jidimbu sidhom huma min? Ix-xitan. Mela mhux qed jirreferi għall Kristjani għax aħna sidna mhux ix-xitan. Tifhem? Il-Kristjan vera peress li għadbaqan aħna tinsix li hemm tlieta fina, l-Ispirtu, Ruħ u ġisem. Qabel ir-ruħ tiegħi u l-ġisem tiegħi, peress li l-ġisem tiegħi għadu l-antik u d-dara pereżempju ċertu affarijiet kif konna nagħmilhom qabel, u f'daqqa waħda tgħid ħajti lil Kristu, l-Ispirtu tal-Alla jagħmel ġa fija, u pereżempju jiena mort nagħmel xi ħaġa u bdejt inħossni ħażin. Anti fhem tiftakru ġiettilkom jiena meta kont għadni ngħix l-Amerika, kont immur il-pubs u l-clubs u kont niġi club down. Sewwa? U ma kontx ixrob, kont nisfen u nabbi. Aħi, kalli biex xogħol. Sewwa? Meta jiena mbagħad dik li kont għajt ħajti lil Ġesu, ma kontx naf ma xammejtx il-bidla li ġejja fil-ħajja tiegħi. Xiġifieri, għax imbagħad kif rġajt mor dak il-klabb li jsieħ bietlu. Kemm qed inħossni ħażin. Mhux qed inħossni tajjeb hawn ta'. Kull ma ddiet ġimgħa biss. Kemm qed inħossni skomdu. Nixtieq ta' niġi għax jogħġbuni. Imma mhux qed inħossni komdu. Beda l-istragel. Beda l-istragel issa. L-Ispirtu jrid joġob il-Alla. U l-ġisem jrid joġob id-dinja. U minn hemm bdiet il-mixja tat-tisfija, il-mixja tas-santifikazzjoni,
il-mixja li issa Kristu xogħlu għamlu. U jiena kontinwament, jum wara jum, nipprova bil-permess tal-Ispiritu Santu jaħdem fija, nikkopera mal-pjan Alla. Biex dik l-addiction li kelli qabel, jekk kienx droga, jekk kienx nisa, jekk kienx xorb, jekk kienx lob tal-azzard, jekk kienx da, jekk kienx whatever, toqtola. Għax inti l-Ispiritu tiegħek fi Kristu żgur ma jridix. Żgur ma jridix. U inti ma tistax tgħix miegħek innifsek jekk inti ħatoqgħod daqqa tgħix għall-Kristu u daqqa tgħix għad-demonju. Ma tispiċċa ma tgħix miegħek innifsek. Tifhem? U l-infern ma tgħix tmur. Sewwa. Allura inti x'tagħmel? Jekk vera ma timbagħad titweled minn ġdid, vera titweled minn ġdid. Sewwa, inti mbagħad l-Ispiritu t'Alla fik u l-kelma t'Alla jibdew joruk kif għandek tgħix. Jibdew joruk kif għandek tgħix. U dik hija l-mixja li min issa mwamwiet minn ġdid jissaffa mhux mill-Ispiritu, l-Ispiritu tagħna tiġewwa safi. Kull min jagħmel id-dnub jikser il-liġi wkoll. Għax id-dnub huwa ksur tal-liġi. U intom tafu li Ġesu der biex ineħħi id-dnubiet. Neħħihom id-dnub Ġesu? Żgur li neħħihom. Taf li inti fl-Ispiritu tiegħek m'għandekx dnub wieħed. Li kieku għandek id-dnub fl-Ispiritu tiegħek, kieku l-Ispiritu qaddis ma jistax jammar fik u jifqak. U għalhekk inti tħossok ħażin meta tidneb, għax issa f'din il-vessel għandek l-Ispiritu qaddis jammar. U għadek qed tiddilja ma' ruħ sukke li għada karnali. Għada immatura. U li għanna fil-ġisem u dil-ġid is-sena li l-mulej poġġi li bl-aktar maċċar, hija li l-mulej jrid li l-arusa tiegħu tikber ma tibqax karnali. Ma tibqax imġela, immexxija bil-karnalità, xirrit il-jien, jirrit il-ġisem bil-sien la fajt li nejt li niktu l-Alla u forsi anka niktu l-minħob l-Alla, jew kella imweġġel l-ħuti, jew jien naf niggosipja, jew naqla xi gidba kontra xi ħadd slender jgħidulha bl-Ingliż, jew dawn l-affarijiet imbagħad bil-fors jibdew dejquk. Allura mbagħad għandek il-kelma tal-Alla u għandek l-Ispiritu Santu jaħdem fik. Biex inti tibda titqaddes u titqaddes mhux bil-issawwar lilek innifsek. Titqaddes billi inti timtela bil-kelma u tadixxi fuqha. Għaliex kif tiġi l-Iskrittura tgħidlek kif tiġġedded femitek, kif iġġeddu femitkom? Kif iġġeddu femitkom? Billi bil-kelma t'Alla taqra, timmedita u tħalliha tidħol fik u mbagħad tibda tkun il-gwida tiegħek. U mbagħad l-Ispirtu t'Alla fik li inti magħmul minnu mill-istess DNA u r-ruħ tiegħek jibdew jitkellmu l-istess lingwa. U tibda timmatura fil-mulej. Amen. U tibda ssir minn knisja materjal ta' aruksa. Għażwieġ. Għax issa aħna dak il-poplu għandna t-tama tad-dera u tal-miġja tiegħu. U la għanna dik it-tama u ngħixu biha kuljum mhix darba aħna raħ, mela ejjew nitqazzu. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Ħankomplu il-ġimgħa d-dieħla. Kalarit, amen. Qed jogħġobkom dan il-kliem, qed jgħinkom? Amen. Ejja nqumu bil-wifqa saħwa. Il-lejla kienet xej differenti, għamilna tqarbin fl-imkien klabna, kena bostaħwa li taw ħajtom il-mulej għal-ewwel darba, pero nixxi nitlob xorta waħda għal dawk li qed jaraw fuq il-YouTube, Facebook u anke t-televiżjoni. Jekk inti l-lejla smaj din il-kelma, number 1 inħeġġek, meta tara dal-programm, meta tara dan il-messaġġi, aqbad il-bib jaħdejk u mur aqra daw il-passaġġi. Għax il-kelma tikkonvinċik mhux il-bniedem. Amen, ma jekk inti l-lejla tara dan il-programm u inti dil-kelma laqtitek u tixtieq iddur lejn Ġesu Kristu biex titwielet minn ġdid biex inti tara s-salna ta' smewiet u tidħol fil-ġenna. Titwielet minn ġdid, trid tagħmel il-Ġesu s-sit u s-Salvatur tiegħek. U jekk dan inti u jekk kawċati oħra hawnhekk il-lejla jixtieq jagħmel din it-talba speċjali jgħidu t-talba tas-salvazzjoni, ejda t-talba warajja. U minn qalbek jgħidha l-kliem. Mister Qaddis,
Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Illum naraf li għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Nitolbok ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti u salvani. Mulej Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti mitta lija fuq is-salib u li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Millum il-qudiem nixtieq ngħix għalik. Ejja wejx fija int u mulej qaddis. U kompli mulej permess tal-Ispiritu Santu u tal-kelma qaddisa tiegħek kompli qaddisni u saffini. Grazzi Ġesu li llum salvajtni u llum ismi ġie miktub fil-ktib tal-ħajja. Millum il-qudiem ngħidlek grazzi ta' dak kollu li għamilt għalija. Użani għall-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għeddik it-talba minn qalbek, jekk hawn xi ħadd minnkom illum qed għeddik it-talba llum int salvat, imwiegħed minn ġdid, ismek hija miktub fil-ktib tal-ħajja. U llum id-destinazzjoni tiegħek ma diġ iktar l-infern jew it-telfin, imma hija l-ġenna u s-salvazzjoni. Ħalla li għatu ċebxiba kbira li mole. Grazzi Ġesu. Halleluja. Pija, God bless you, Facebook, YouTube, televizjoni, God bless you, eżizax, wa narawkom ġewwa l-fellowship kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 u kull nhar ta' fil-ħodu fl-10. Il-paċi magħkom, God bless you.